Insalmilkom. Illum il-ġimgħa nilqakom għall-Quddiesa r-Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum fl-Evanġelju Ġesu jurina li ma jkun jiswa xejn jekk f'ħajjitna jekk ma nkunux qed nagħmlu teżor fis-sema. Jiġifieri jekk ma nkunux qed nistanew quddiem Alla bl-imġieba tagħna. Mulej Ġesu, kun inti t-teżor veru tal-ħajja kollha tiegħi. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Int li oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla qawwa ta' min jittama fik, jaqaf magħna li qegħdin insejħulek. Għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jekk ħafna jiftaħru ta' bnedmin, ħaniftaħar jien. Imma biex nitkellem ta' iblaħ f'dak li ħaddieħor jagħmel wiċċu, nagħmel wiċċi jiena wkoll. Huma Lut jiena wkoll. Huma Żrajelin jiena wkoll. Huma nisel Abram, jiena wkoll. Huma ministri ta' Kristu, jiena ħanitkellem ta' iblaħ. Jiena aktar minnhom, ħafna aktar minnhom fit-taħbit, ħafna aktar minnhom fil-ħabsijiet, aktar u aktar minnhom fis-swat. Bosta drabi sibt ruħi wiċċ imwiċċ mal-mewt. 5 darbiet lajt mingħand il-Lut l-40 daqqa neqsin waħda. 3 darbiet tawni s-swad bil-virgi, darb'oħra ħaġruni. 3 darbiet rajt l-arqa, għaddejt lejl u jum f'nofs ta' baħar. Għamilt safar bla qatt, sibt ruħi f'perikli ta' xmajjar, perikli mill-ħallelin, perikli min-nies ta' ġensi, perikli mill-pagani, perikli fl-bliet, perikli fid-deżert, perikli fil-baħar, perikli mill-aħwa qarrieqa. Taħbit u xogħol ibes, kemm il-darba kelli ngħaddi sariet bl-arqat, bil-ġuħ u bil-għaġġ, kemm il-darba kelli ngħaddi fis-sawm, fil-ksieħ u fl-era. U biex ma nsemmix ħwejjeġ oħra, dak il-ħafna ġej u sejjer tan-nies ta' kuljum għandi u l-ħsieb tal-knejjes kollha. Minu marit u minix marit miegħu jien? Minu dak li jsib min ifixklu u jien ma nħossnix imbaqbaq? Jekk għandi niftaħar b'dak li hu dajjef fija. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejja kollha tagħhom. Flimkien, il-mulej jeħles lill-ġusti midwejja kollha tagħhom. Kull ħin imbierek il-mulej, tifirħu dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jissimgħu l-fqajrin u jifirħu.
Flimkien. Il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni. Flimkien. Il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejja tiegħu kollha ħelsu. Flimkien, il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja, fejn kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid u fejn il-ħallelin jinfdu u jisirqu. Iżda ġemmaw għalikom teżori fis-sema, fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadid u fejn ma hemmx ħallelin jinfdu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Il-mużbieħ tal-ġisem hija l-għajn, jekk mill-għajnek hija safja ġismek kollu ikun imdawwal. Iżda jekk għajnek hija marida, ġismek kollu jkun mudlam. Mela jekk id-dawl li hemm fik huwa dlam, kemm aktar id-dlam. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Kultant ma jkunx faċli li nifhmu mal-ewwel il-kliem ta' Ġesu. Ma dak li jgħid illum fl-Evanġelju żgur li nifhmuh mill-ewwel anki għax tant narawh fl-esperjenza tal-ħajja. Ġesu jgħid tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja. U jgħid għaliex? Għaliex it-teżori ta' din id-dinja jispiċċaw. Jisemmi jew bil-kamla jew bis-sadid jitmermru, jew inkella ħallelin jinfdu jisirqu. Dawn huma kollha proviżorji, it-teżori ta' din id-dinja. Ġesu jgħid il-kelma importanti, tgezzux. X'jiġifieri tgeddess? Jiġifieri ikollok u trid iktar u tkompli biex ikollok aktar b'ċerta kilba illi minn ħaġa ġġib oħra kemm jista' jkun biex takwista dik ir-reba. Ġesu mhux qed jgħid hawnhekk tużawx il-ġid, anzi hu jrid li aħna jkollna dak li għandna bżonn biex ngħixu ħajja deċenti aħna u l-familja u li naħdmu għalhekk. Ma tgezzux tfisser meta dak li għandna isir idolu. U allura imexxina hu, jikkmandana hu. U allura flok aħna fil-paċi ingawdu wkoll il-ħajja, inkunu preokkupati dak li qatt m'għandniex u kultant iktar tard imbagħad imsalbin b'dak li għandna. Għalhekk Ġesu jgħid tgezzux. Ifakkarna Ġesu xi ħaġa tant importanti li kultant ninsew li aħna
dak kullu li nistgħu niksbu hawn u li jkollna hawn. Maħniex se nieħduh magħna il-mument meta hu jsejħilna għal għandu, għal ħajja ta' dejjem. Xejn minn dan mhu se nġorru magħna. Ma nistgħux inġorru xi ħaġa u nippreżentaw ilu hemm ngħidulu dina ħdimna għaliha. Xejn. Hemmhekk ma mmorrux b'dawn it-teżori ta' din id-dinja. U għalhekk Ġesu jagħmel id-differenza bejn it-teżori li nistgħu ingezzu f'din id-dinja u dak li nistgħu nġemmu li huma t-teżori għal ħajja tas-sema. U x'inhuma dawn it-teżori tas-sema? X'inhuma dawn? Huwa l-ġid mhux li ikolli u li nakwista, imma l-ġid li nagħmel. Il-ġid li nagħmel speċjalment ma' dawk li huma fil-bżonn. Għalinna Ġesu semmilna kemm importanti li aħna nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn. Semma l-opri tal-ħniena li l-koll nafuhom u nisimgħuhom kemm il-darba. Qed jgħid Ġesu dak huwa l-ġid tas-sema. Meta aħna ngħinu l-min hu fil-bżonn, min għaddej minn dbatija. Il-ġid li nagħmlu hawn u it-teżor tas-sema li jiswa għal ħajja ta' dejjem. Għax għalinna Ġesu dak kollu li għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U għalhekk hawnhekk Ġesu jgħid fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Jekk it-teżor tagħna huwa hu u dak li jiswa tassew għal ħajja tas-sema, qalbna tkun qed tistrieħ fih. Ma jekk it-teżor tagħna huwa hawn qalbna marbuta ma' dak li hawn, ma jistax ikun li qalbna tistrieħ fih. Nitolbuh illum f'din il-quddiesa l-mulej biex aħna nużaw tajjeb il-ġid li jgħaddi b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem. U nitolbuh li mill-ġid li jagħtina li aħna nużaw tajjeb għalina u l-familja tagħna, niftakru f'dawk li huma fil-bżonn, nieqfu b'dawk li għaddejjin minn dbatija, biex anki ngħinu ħalli jintrefgħu dawk li qegħdin f'sitwazzjoni imwera u nkunu qegħdin ngħinuhom fil-ħajja. Dejjem f'moħħna u f'qalbna il-kliem tiegħu dak kollu li tagħmlu mal-iżgħar fost dawn ħuti qed tagħmluh miegħi. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tina l-grazzja mulej li aħna ma norbtux qalbna ma dak li jgħaddi imma ma dak li jibqa' għal dejjem nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna mill-ġid li inti tipprovdilna dejjem naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbu għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qed jaqduhom jagħtuhom servizz biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li llum jiċċelebraw eluq sninhom billum jew dawn il-ġranet biex inti tbirikhom u tgħinhom jgħixu dejjem fl-imħabba tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbu wkoll għal dawk it-tfal li weġġew jew li għandhom xi ksur biex inti tgħinhom ħalli jirkupraw u tgħinhom ħalli jgħixu tassew ħajja fil-paċi u fl-imħabba tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem,
biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla f'dawn id-doni li qegħdin offrulek int tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tamma sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mieqa dej tiegħek minn hemm jistħoqli mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, wala daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieb oħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Muri Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissuqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Amen nitolbuk li jġib ta' bilħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristus Jidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Dan ir-riżarju nitolbu għat-tfal kollha, speċjalment għat-tfal morda jew għat-tfal illi b'xi mod jew ieħor weġġew u għall-familji tagħhom. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-demm. Missinna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, taħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddissa Marija Malla tlob għalina mitumbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddissa Marija Malla tlob għalina mitumbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missielna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minwaħat jalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Khobzna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minwaħat jalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ċopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern
u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta tina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara t-tliet sigħat tal-agonija miet. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا لا دخلنيش في التجريب إذ دهلسنا من الدنيا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Glorja lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو السو ديم يبقى الديم تديم آمين. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan turufnament Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina oppija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا لا دخلنيش في التجريب إذ دهلسنا من الدنيا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم معلات لبالينا متنبين السو في السياة الموت تانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو السو ديم يبقى الديم تديم آمين. Għatjemmu mulej il-mistriħ ta' dejjem. يداو تديم يدفوقهم. Jistriħu ma fil-paċi. آمين. Mulej ħniena. مولاي حنينا. Kristu ħniena. كريستو حنينا. Mulej ħniena. مولاي حنينا. Kristu ismana. كريستو اسمانا. Kristu l-qattal btana. كريستو بالقتل بتاعنا. Missier eternalla. هنا لينا. Iben Alla li fdejt id-dinja. هنا لينا. Spirtu qaddis Alla. هنا لينا. Trinita qaddis Alla wieħed. هنا لينا. Imqazza Marija. اطلب علينا. Imqazza Alla. اطلب علينا. Imqazza 17 bejbiet. اطلب علينا. Ta' Kristu. اطلب علينا. Il-Knisja. اطلب علينا. Tal-ħniena. اطلب علينا. Tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا. Muxebba. اطلب علينا. Mittama. اطلب علينا. Liżjed safja. اطلب علينا. Liżjed nadifa. اطلب علينا. Bla teba.
Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina għaddisom Malla, Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek għalla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddeż Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U għalna li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Allo veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tub glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Ninformakom li minħabba l-lob tal-futbol tal-kampjonat UEFA Euro 2020 il-qudiesa tal-lejla mhix se tixxandar fuq TVM2. Tistgħu ssegwu l-qudiesa tal-ġurnata fuq knisja.mt. Grazzi tal-li llum ingħaqadtu magħna u nawguralkom it-tmiem il-ġimgħa tajjeb.